Il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja bdiet tisma' l-kawża tal-Għaqda Repubblika fil-konfront tal-Gvern Malti dwar il-ħatriet fil-ġudikatura li saru f'April tas-sena li għaddiet mill-Prim Ministru tal-ġurnata Joseph Muscat u mill-Ministru tal-Ġustizzja ta' dakinhar Owen Bonnici. F'seduta twila 6 sigħat li minflok il-5 imħalfin li s-soltu jippresjedu f'din il-qorti kien hemm total ta' 15 imħallef, l-avukat li qed jidher għar-Repubblika Jason Azzopardi wieġeb mistoqsijiet dwar dawn il-ħatriet u l-Kostituzzjoni Maltija. Il-Qorti Ewropea se tkun qed tiddeċiedi dwar dawn il-ħatriet li skont l-Organizzazzjoni Repubblika imorru direttament kontra r-rakkomandazzjonijiet li kienet għamlet il-Kummissjoni Venezja ftit ta' xhur qabel. Id-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea f'dan il-każ mistennija jkollha impatt mhux biss fuq pajjiżna, iżda anke fuq pajjiżi oħra fejn jista' jkun hemm irregolaritajiet fil-mod kif jinħattru l-membri tal-ġudikatura. Osservaturi ta' din il-qorti kummentaw fuq in-numru kbir ta' mistoqsijiet li għamlu l-imħalfin li riżultaw f'seduta twila aktar minn dawk tas-soltu. Preżenti għal din is-seduta kien hemm ukoll rappreżentanza tal-Iżvezja, l-Olanda u l-Belġju li kellhom 2 avukati kull wieħed jirrappreżentawhom u li appoġġjaw lill-Għaqda Repubblika filwaqt li l-Polonja għamlet l-argumenti tagħha kontra. Intant il-Gvern Malti għażel li jibgħat jirrappreżentah f'din il-kawża 5 avukati Spanjoli li mis-seduta ta' tlieta ħareġ ċar li mhumiex mitħla tal-Kostituzzjoni Maltija, dan minkejja li pajjiżna għandu diversi avukati ta' livell. L-Avukat Ġenerali f'dan il-Qorti Ewropea mistennijati l-opinjoni tiegħu dwar dan il-każ biex imbagħad ftit tax-xhur wara il-Qorti tal-Ġustizzja tagħti sentenza finali li ġeneralment tkun ibbażata fuq l-opinjoni tal-Avukat Ġenerali.